Raġel ta' 24 sena mill-Belt Valletta li kienet jiġi akkużat li jeżżes u sabbat lit-tarbija tiegħu ta' 15 jum fuq is-sodda inħeles minn kull akkuża wara li s-seħba tiegħu talbet li l-każ jitwaqqaf. Lura fit-17 ta' April li għadda r-raġel kien tressaq fil-qorti mixli bi vjolenza domestika fejn fost l-oħrajn allegatament ukoll ikkaġuna biża' lit-tifla tas-seħba tiegħu waqt li juża l-vjolenza fuq omma u ħuha. Fil-bidu nżamm taħt arrest preventiv iżda fit-2 ta' Mejju f'sedut oħra ingħata l-ħelsien bil-kundizzjoni wara li s-seħba tiegħu u binta esprimew ix-xewqa li jirtiraw l-akkużi kollha u talbu li jitwaqfu l-proċeduri. Is-seħba spjegat li għażlet li tirtira l-każ għax it-tarbija ma sofrit l-ebda ġrieħ u ma rriditx li wlieda jitilfu lil missierhom li dejjem kien jitrattahom tajjeb. Qalet ukoll li l-arrest inizjali tfal kienu jistaqsu kien kollu meta missierhom kien se jirritorna. Diversi topp eżaminaw lit-tarbija u lit-tifla u ma nstabu l-ebda sinjali ta' ġrieħi jew trauma. L-erba' filgħodu fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Lara Lanfranco qalet li s-sieħba u bintha ċaraw li qatt ma influwenzahom jieħdu tal-deċiżjoni. Għalhekk ħelset lir-raġel mill-akkużi kollha. L-ordnijiet ta' protezzjoni li kienu ġew imposti favur is-sieħba u s-seba' wlieda m'għadhomx fis-seħħ lanqas. Matthew Falzon ta' 41 sena nżamm arrestat wara li tressaq fil-qorti akkużat b'vagabondaġġ u li kienet jittallab in-nies fil-Marsa. Falzon ġie arrestat it-tnejn li għadda l-ħabta tad-9 eskwarta filgħodu wara li nstab jittallab mingħand il-pubbliku. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Gabriel Gatt qalet li hu kien għaddej b'mod ripetut jittallab u li kienet jgħix f'ċirkostanzi ta' vagabondaġġ. Saret oġġezzjoni għal ħelsien mill-arrest minħabba li Falzon għandu storja twila ta' akkużi simili u ma jidhirx li qed jagħmel xi avvanz waqt li hu riċediv u li hemm ċans li jerġa' jikkommetti l-istess reati. L-avukat Silvan Pulis idher l-akkużat argumenta li Falzon ikkopera u mhux ta' periklu għall pubbliku. Madankollu l-qorti rrifjutat it-talba minħabba n-natura serja tal-akkużi, il-każ ikompli. Sa dan it-tant brabta ma' każi simili fl-aħħar jiem il-Ministru Byron Camilleri qal fil-Parlament li n-nies fi triq għandhom id-dritt imorru jixtru b'serħan il-moħħ waqt li l-Gvern għandu l-obbligu li jagħti għajnuna lil min jeħtieġha iżda dawn m'għandhomx dritt ibeżżaw lil ħadd ieħor.